Iż-żieda l-loli tal-ħajja s-sena d-dieħla se tkun ta' euro 75 ċenteżmu fil-ġimgħa. Din iż-żieda tingħata lill-impjegati, lill-pensjonanti u lil dawk li qegħdin fuq il-benefiċċji soċjali. L-istudenti se jerġgħu jieħdu din iż-żieda prorata fl-istipendju. Il-first time buyers se jerġgħu igawdu mill-eżenzjoni tat-taxxa tal-boll filwaqt li din is-sena se jibbenefikaw sa massimu ta' 100,000 euro fuq spejjeż li jkunu nefqu għal xogħlijiet fi proprjetà Fairburn Conservation Area. Fil-waqt li għal-beħ fuq kull proprjetà f'għawdex it-taxxa titnaqqas minn 5% għal 2%. Dan jotta l-kull min jidħol f'konvenju matul l-2017 u jikkonkludi l-kuntratt sal-aħħar tal-2018. Bħala bidla mis-sistema fl-isfond ta' twettieq ta' riforma fl-eko kontribuzzjoni se titneħħa it-taxxa minn fuq il-batteriji, is-saqqijiet, id-deterġenti, it-toiletries, il-filters tal-vetturi kif ukoll oġġetti u kontenituri tal-plastik użat fil-kċina. Dan se jwassal għal roħs f'ċerti prodotti. Iżda bħala parti mir-responsabbiltà ambjentali l-Gvern ħass li hemm bżonn qafas leġislattiva toiletries u anke batteriji minħabba l-konsum sinifikanti tagħhom. Se tiżdied is-sisa fuq il-boros is-suwed tal-iskart li mhumiex biodegradabbli. Is-sigaretti se jolgħu b'medja ta' 3.76% filwaqt li t-tabak tal-brim se jolgħu b'5.5%. Is-sisa fuq xarbiet mhux alkoħoliċi se togħla b'2 ċenteż mill-litru u r-rata fuq l-ilma se tibqa' l-istess biex tippromovi xarbiet aktar sani. Ittieħdu wkoll miżuri ambjentali fil-qasam tal-kostruzzjoni u mill-ewwel ta' Jannar it-travi u l-istrutturi tal-ħadid, il-virek, ix-xibka, folji tal-ħġiġ użati fil-kostruzzjoni u l-madum se jkunu soġġetti għas-sisa. Fil-każ ta' trasferiment ta' negozju mill-ġenitur għal uliedu se tingħata konċessjoni ta' 12 xahar fit-tnaqqis tal-boll fuq l-istess trasferiment, dan minn 5% għal 1.5%. Mis-sena d-dieħla l-azzjonisti li jirċievu dividendi fuq profitti li jkunu saru wara l-ewwel ta' Jannar minn kumpaniji mniżla fuq il-Borża ta' Malta se jibdew jieħdu rifużjoni tat-taxxa fuq dividendi li jiddikjaraw fil-formola tat-taxxa. Wara li l-Gvern daħħal l-għażla ta' rata favorevoli ta' 15% biex inkoraġġixxi d-dikjarazzjoni ta' dħul minn kirjiet, issa se tiddaħħal sistema fejn ftehim ta' kuntratti ta' kera għal 3 xhur jew aktar, inkluż dawk ta' tiġdid tal-kera, iridu ikunu rreġistrati mad-Dipartiment tat-Taxxi Interni.